Nissegu l-program Pjazza, naqat mija jid-deputat Prim-Ministru Louis Grech, nsellim lek, deputat Prim-Ministru. Nsellim li lek. Għadna kif tkellimna fuq l-Ġermanja, veniment pal daċ xukjak nimmin. Sa ċertu punt, tissa qed issir spess-spess biex tixxakjaru hekk, imma kull avveniment ta' traċedja ta' dak it-tip, iktar minn li sempliċement tixxakjaru hekk ukoll sewwet qalbek għal mhux sempliċement tikkundanna. Imma tmur xi ħaġa profonda li tilqat fl-ispirtu tal-Ammunati, għaw fis-sens li l-iktar ħaġa li t-terrorizmu, u dik hija l-iktar ħaġa, sigurtà t-terrorizmu hija l-iktar ħaġa li qed beżla n-nies, li qed beżla ċittadini normali għax tant saret faċli li jsir terrorizmu kull ma trid peress li hemm it-teknoloġija speċjalment is-social media kollox imur viral li għandi għandek ukoll li tajt li sempliċement bit-track, sempliċement li inti fil-karozza jkollok arma tista' tagħmel ħerba sħiħa, allura dik ukoll iġġalek u qed iġġalek taħseb ħafna u tolqot. Fl-inqas postijiet li tassumi għax dawn mhumiex qed joqgħod. Random targets. Mhux qed joqgħdu anzi iktar milli random targets mhix nies ta' gwerra, qed joqgħdu preċiżament nies biex ta' gwerra biex joqtlu l-ispirtu. Nassumi li l-uniku mod kif wieħed jista' jibbilanċja dak il-biża' huwa billi inti l-ispirtu tiegħek ma tħallihx li jitkisser u jinqatel. Id-dinja għaddiet minn terrorizmu nifter fis-sebgħinijiet fejn fl-Italja kellek terrorizmu, kellek 20 sena sħaħ, kellek pajjiżi oħra, u wieħed irid barra li jkun iktar joqgħod attent kull ħaġa li jagħmel, però wkoll forsi l-mentalità kif ħatibda. Tieħu għamin tixxukjak dejjem, però mbagħad tibda tkun preparat anke mentali. Ir-realtà tal-lum tpoġġi ħafna pressjoni fuq gvernijiet tal-pajjiżi, speċjalment fl-Ewropa, għas-sigurtà biex tigarantixxi s-sigurtà, huwa diffiċli dan hux hekk. Le int diffiċli, preċiżament għax missek għax it-terrorizmu mhuwiex xi ħaġa. Mhux qed iġilex bl-uniformi. Bl-uniformi mhux xi ħaġa normali, mhux qed jattakka mill-ajru. Huwa individwi. U għandek individwi ħafna minnhom anonimi. Meta jkollok anonimità allura diffiċli titraċċa. Huma li inti tassum li huma ċittadini normali li qegħdin f'dak il-pajjiż, inti ma tkunx qed tistenna li ħajkun hemm trakk minn qed isuqu xi ħadd normali ħajidħol. Allura diffiċli ħafna, jiġifieri ma tista' sempliċement tgħid da tista' tiġi kkontrollat. Tagħmel li tista' biex tikkontrollah. Però hija probabbilment l-ikbar diffikultà, l-ikbar pjaga li għandha d-dinja tal-Italja. Fuq nota, fuq parentesi, il-Prim-Ministru Joseph Muscat twitja l-kondoljanzi lill-Gvern u l-poplu Ġermaniż għal din it-traċedja. Ħanelbu l-argument, nitkellmu ftit iktar dwar politika, ma politika miegħek hija differenti għaliex inti l-bira fil-Parlament għamilt għalaqt id-dibattitu fit tiniqari tal-abbozz tal-liġi dwar l-istandards fil-ħajja pubblika. U sostnejt il-dija l-ewwel darba li kien hemm impenn min-naħa tal-Gvern biex ikun hemm maturità fil-proċess politiku. Tal-Gvern, tal-Gvern. Ta' gvern. Mhux tal-Gvern. Tagħmel differenza, vera għandek raġun. Le, tagħmel differenza għax din hija l-ewwel darba li qatt kien hemm dak it-tip ta' skrutinju li qed neżiġu. Din il-liġi dan l-att kien qatt kruċjali fl-iżvilupp tal-politika u politiċi ġewwa Malta. Huwa ftit jew wisq ġi msejjaħ żewġ naħiet tal-Kamra bħala landmark leġiżlazzjoni li ħatamel. Post li tagħmel impatt ħafna kif mod fuq il-landscape politika tal-pajjiżna li dan bażikament li jagħmel li inti ħa toħloq struttura mekkaniżmu li jikkontrolla u sa ċertu mod jirregola kompletament l-imġiba u l-aġir tal-politiċi fil-ħajja tagħhom fil-ħajja pubblika. Aħna qed ngħidu wkoll li dawn mhux ħajkun biss tal-politiċi, imma ħajkun anke dak li jissejħu persons of trust. Din hija l-ewwel darba aħna konna għadna li qabel ma tlajna fil-manifest elettorali qabel ma tlajna fl-elezzjoni, konna għadna li aħna għalina dan kien wieħed minn prioritajiet u fil-fatt minnih. Għamminnih b'mod illi inti ħajkollok kummissarju li jkun responsabbli. U waħda mill affar li interessanti li dal kummissarju li ħajkun responsabbli mill-standards, ġifieri mill-inġiba u l-aġir tal-politiċi, ikun approvat miż-żewġ terzi tal-Kamra li din ukoll hija fiha nfisha hija xi ħaġa li wieħed irid. U kien hemm kunsens biex ngħidu hekk. L-inġiba ġib ukoll il-kontabilità. Għandek fil-fatt hija qatt li fih trasparenza, kontabilità. U koll għandek supervizjoni
U għandek il-skrutinju, skrutinju kontinu. Hemm kodiċi issa? Għandek kodiċi, għandek dak ġifri qabel, ħankunu ċari. Tant hemm leġiżlazzjoni li tista' ġib konflitt ta' interess, hemm leġiżlazzjoni li għaddejja li inti, allura jista' jkollok konflitt ta' interessi. Għandek ukoll il-każ li il-poplu ilu ħafna snin mhux fil-leġiżlatur kien ilu beda li huja xi ħaġa li fil-fatt qed issir fl-Ewropa kollha li jkollu nuqqas ta' fiduċja fis-sistema politika fil-politiċi. Huwa dru però li din hija ħasra li jkun hemm dat tip ta' xettiċiżmu fuq il-politika, sistema politika għax l-ewwel ħaġa il-maġġoranza assoluta tal-politiċi mhumiex hekk u il- U tammin jgħid li din hija kien strument dan huwa mekkaniżmu li għandu jerġa' jagħti fiduċja lura fil-politika. Qed ngħidek għal dal-aħħar leġiżlatura l-fiduċja bdiet tonqos u aħna ridna li dan il-mekkaniżmu prinċipalment jagħti wkoll iċ-ċittadin li isma' hemm l-affarijiet ħajbidlu, il-kontabilità tott. U dan huwa preċiżament leġiżlazzjoni li ġib kontabilità fl-imġiba u l-aġir ta' kull politiku, kull membru tal-Kamra. Għal-fatti, il-gvern huwa gvern, dejjem jiġi attakkat bil-partit fl-oppożizzjoni. Issa dan huwa ġifieri, inti oppożizzjoni tiskrutinja tajjeb, imma fis-sens aħna f'pajjiż qed ngħixu realtà fejn il-gvern tiġi kontinwament attakkat minn naħa tal-oppożizzjoni. Tantu hekk anke waqt id-diskors tiegħek il-bieraħ kien diversi momenti ta' ostilità minn naħa tal-oppożizzjoni. Wasal iż-żmien li nwaqfu dawn it-tip ta' diskors. Naħseb li l-bira id-diskors jiena għamiltu ċari, jiena ma ridtx naqa' attentazzjoni li nagħmel sessjoni ta' tajjir jew battibekki li ma teħdok imkien finalment. Dak it-tip għalija l-inqas dak it-tip ta' diskussjoni tispiċċa li tiddeġenera ssir medjokri u iktar u l-għan prinċipali l-oġġettiv tiegħek li inti tagħmel qabża fil-mod kif tagħmel il-politika, allura jieħu daqqa l-isfel. U jien ma kontx interessat xejn li nidħol qatt fejn ma naqbilx, natukas aħna kellna kritika li aħna domna sena u nofs jew sentej biex sakemm waslet għat-tinaqari u fil-fatt l-inku ħaġa li rispondejt jekk aħna li fil-gvern iddeċidejna x'normalment kif attint. Inti daw l-affarijiet normalment ma tagħmilhomx meta tkun gvern tissuġġera meta tkun fl-oppożizzjoni. Però risposta tiegħi kienet jekk aħna domna l-proċess aħna qisu taw għandi ħaxa minna sena u nofs. Allura ħadd ieħor li l-oppożizzjoni li m'għamlitux f'25 sena ta' meta kienet fil-gvern. Għaliex m'għamlitux f'25 sena? Però mbagħad ridt nieqaf hemm ma ridtx inkompli għax nemmen li preċiżament dan it-tip ta' mekkaniżmu kieku kien ilu li ġi fisseħ, kieku kien ilu hemm, ħafna mid-diżgwit, ħafna mit-tajjir, ħafna mill-polemiċi kienu jiġu evitati u fil-fatt il-bieraħ ħadd, kieku jkollok dak it-tip ta' mekkaniżmu, ikollok fejn tiċċenilja l-ilmenti kollha, dak l-akkużi kollha, allora kienet tkun iktar faċli. It-tieni wkoll wieħed nispera li nkunu sistema li tiġi iktar evoluta li l-ħin tal-parlamentana ma jispiċċax sempliċiment polarizzazzjoni iktar, ma jispiċċax li jkollok iktar tajjir, ma jispiċċax sempliċiment politika tribali, politika li kull ma tagħmel li ġib diviżjoni, ikun hemm konfront. Jorrit kun hemm konfront, għax għalhekk hemm oppożizzjoni u hemm gvern. Imma ħajkollok konfront fuq il-leġiżlazzjoni u inti mhux dejjem ma naħsibx li n-nisem barra dejjem iridu arena. Mhux insa l-miliet u mhux miliet, għalija relevanti, mhux kwistjoni tal-miliet, din hija li għandha tkun xi ħaġa li tmur lilin mill-miliet, din hija xi ħaġa li inti tispera li jkun hemm maturità iktar. Il-mod kif aħna insegwu l-politika u kif nmexxu fil-politika u jkun hemm responsabilità iktar. Għax finalment qegħdin hemm aħna biex nagħtu leġiżlazzjoni tajba, biex nagħmlu diskussjoni, biex nagħmlu dak li hu neċessarju għall-interess ta' ċittadin u ta' pajjiżna. Iktar milli sempliċement nispiċċaw kemm ħan jieħdu punti billi minn l-iktar jgħajjar jew minn l-iktar jitfa' akkużi, naħseb li din hija proċess essenzjali. Ta' min jgħid ukoll li din hija parti mill-proċess demokratiku, diġà konna daħħalna ammonti ta' skrutinju u anki l-awtonomija tal-Parlament. Il-problema qiegħda hawn. Nies li tinsihom dawn l-affarijiet. Ma okej,
jista' jkun li tensjon. Għax inti istituzzjonijiet illum, il-gvern imexxi bil-Prim Ministru Joseph Muscat, daħħal sensiela ta' liġijiet illi poġġu l-kontabilità sħiħa. Imma hekk anke id-deħkiet ta' preskrizzjoni, pereżempju. Huwa stata fatt li ħafna drabi l-umanità hekk li jekk inti tkun għamilt xi ħaġa u mbagħad wara ftit żmien kulħadd jinsa dak it-tajjeb li tkun għamilt. Allura imma din hija xi ħaġa li wieħed jaf li ħassir. L-importanti hija li meta għandek dak it-tip ta' mekkaniżmu din hija landmark fil-sens tal-iżvilupp, di li qed ngħidu li kien hemm skrutinju, għax din mingħajr ma trid iġibek responsabbli, ħajkollok kummissarju li huwa fdat mill-Kamra kollha, ħajkollok kumitat permanenti li ħajgħid x'inhuma il-kodiċi tal-imġieba tal-politiċi tal-membri kollha, l-esekuttiv u anke l-membri l-oħra, u ħajt ukoll x'penali u sanzjonijiet inti jista' jkollok jekk inti ma l-imġiba tiegħek mhux skont dak il-kodiċi. Naħseb li però bħal kull inkwa ħaġa oħra fid-dinja hija faċli tbiddel il-liġi. Il-mentalità li ktar li hija diffiċli u għalhekk il-liġi tajjeb però biex tibda tbiddel xi ftit jew il-kultura u l-mentalità. U nemmen li dan huwa verament pass li fundamentali, kruċjali fl-iżvilupp tal-politika. U a proposito ta' kontabilità li konti tissemmi inti, kif ukoll il-dewmin ta' 25 sena bi għal-leġislazzjoni bħal di jekk l-oppożizzjoni kienet kritika, għandi miegħi kollegament lill-Ministru Debora Xkembri li llum kienet f'konferenza tal-Abbaritmu tiegħek mill-Partit Laburista rigward żewġ rapporti tal-Awditur Ġenerali illi l-bira ħareġ żewġ rapporti li huma ta' kundanna għal żewġ ministri, ex ministri nazzjonalisti Jason Azzopardi u Tonio Felek. Insellim lek Debora Xkembri. Mela, inti indirizzajt konferenza ta' Abbarijiet illum flimkien ma' Owen Bonnici jidirli u ovvjament hemm din il-kwistjoni rigward żewġ rapporti ta' Awditur Ġenerali. Spiega li ftit, l-ewwel nett, dawn huma żewġ rapporti li politikament ipoġġu responsabilità qawwija fuq Jason Azzopardi x'hekk. Iva jpoġġu responsabilità qawwija, responsabilità li rari actually naraw bħala mill-Awditur Ġenerali fuq politiku, jiġifieri ma kienx hemm mod ta' kif inti tista' tinterpreta din l-akkuża biex ngħidlek li l-Awditur Ġenerali għamel il-Jason Azzopardi kienet succinct, kienet pront qed tgħidlu isma' inti responsabbli f'dan il-każ u għandek tieħu din ir-responsabilità fuqek. Jason Azzopardi l-bira fil-istqarrija medjata li ħareġ, għax kien pront li ħareġ istqarrija, jgħid isma' jiena m'għandix naqsam għax ma kienx hemm inti l-politiku. X'tit twieġeb? Jekk taqra l-istqarrija ta' Jason Azzopardi, kważi taħseb li ħaqqu ġieħ Repubblika, għax il-mod kif kitiba, laqgħa stejt li qed jikta fuq l-istess żewġ rapporti tal-Awditur Ġenerali illi qegħdin jikkundannaw l-aġer tiegħu bħala Ministru. Però l-verità hi illi fiż-żewġ każijiet kien hemm każ ta' lack of good governance ġejja minn dawn in-nies illi qegħdin fl-oppożizzjoni kostantament jgħidu lill-gvern li il-good governance ma jiex qiegħda hemm u ġifieri black on white l-Awditur Ġenerali ma dejjaq xejn jgħidha li kien hemm instances ta' bad governance biex ngħid hekk, imma mhux hekk biss qed jgħid li art li hija art tal-gvern ingħatat għal 700,000 euro meta fil-verità din l-art tiswa 8.5 miljun euro. U li dan meta sar il-Ministru kien jafx jgħat jiġri u ma kwestjonja l-ebda valur illi ingħatat il dik l-art meta kien jidher biċ-ċar li kien hemm sproporzjon tal-valur proprju tal-art ma dak illi ingħata u tħallas għaliha. U barra minn l-Awditur Ġenerali qal ukoll li dak kien biss prezz nominali, meta ngħidu prezz nominali qegħdin infissru xi ħaġa żgħira meta aħna nirreferu tħallas qisu tħallas biċċiċri meta qegħdin nitkellmu fuq art li hija biċċar kbira illi żgur illi meta ngħidu 8.5 miljun euro u għal prezz tagħha qegħdin nitkellmu fuq art tal-gvern illi ingħatat b'mod biex ngħidlek illi żgur ma jirriflettix il-valur tajjeb tagħha. Grazzi ħafna Debora Xkembri, ħan nisimgħu issa x'qal Owen Bonnici waqt il-konferenza tal-Abbarijiet. Dajnar Seguna għamlet l-intervista. Irti kollok wiċċ biex inti wara li taqla
kundanna kbira bħal dik mill-Awditur Ġenerali flok tammetti għall-inqas l-iżball li għamiltu flok terfa' responsabilità tiegħek toħroġ tippreżenta l-fatt daqs li kieku l-Awditur Ġenerali faħrek u għallek hemm inti bravu. Jir tkun verament ipokrita politikament, persuna li tagħmelek, u Jason Azzopardi żgur ma jixraqlux ikun il-kelliem tal-ġustizzja, tad-demokrazija, tad-drittijiet taċ-ċittadini. Lakin il-Ministru Bonnici, għandi deputat Prim-Ministru biex nikkonkludu, mela, għandek issa din il-liġi li għaddit mit-tieni qari għall-imġiba politika korretta. U jidher li ħajkun hemm konsens fuq diġà għadunna li hemm konsens issa tgħaddi mill-istadju ta' kumitat, mhux qed nara li ħajkun hemm diffikultajiet kbar biex tgħaddi mill-istadju ta' kumitat, mbagħad tiġi fis-seħħ, mbagħad ikollok mekkaniżmu fejn ikollok. Aħna għadna li f'ħafna oqsma għamilna ħafna iktar minn li kien mistenni minna u anke f'di rridu nagħmlu għadba. Għandna xi jsir fil-governanza, però dan huwa wieħed mill-mekkaniżmu naħseb li ħajjiddefinixxi xi ftit jew wisq il-landscape. Nispera li jien nispera li jsir hekk għall-inqas jiddefinixxi l-landscape politiku għall-ġenerazzjoni futuri. Li ftit ftit tibda tibni kultura differenti, tibda mentalità differenti. Li anke għaċ-ċittadini jibdaw ikollhom iktar fiduċja fil-sistema politika Maltana. Deputat Prim-Ministru Lewis Grech, grazzi ħafna tal-li kont magħna, nawgura lilek u l-familja tiegħek il-milit. Ringrazzja lilek għalu nawguralek. Grazzi lilek. Ibqgħu magħna ftit sekondi oħra se nitkellmu mal-Pulizija dwar fenomenu ġdid, il-kriminalità diġitali.